Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Spettaturi, inselmilkom nilqakom għatnax il-programm mis-sensiela ant minint. Palma stadrajtu tajjeb aħna ta' kull ġimgħa dejjem nibdew bl-ewwel parti tagħna fejn tkun id-diskussjoni. Fil-fatt din il-ġimgħa ser nitkellmu dwar iċ-ċensura fil-medja lokali. Mija hawnhekk fl-istudju ser ikolli persuna fejn sa niftħu aktar dwar din id-diskussjoni, bħal pereżempju kelma baxxa jew nkella kelma doppju sens għandha jkollha posta fil-medja lokali. Imbagħad fit-tieni parti wkoll għandna feature interessanti fejn din id-darba se niltaqgħu ma' pilota mhux konvenzjonali. Se naraw xi esperjenzi li għadda minnhom li forsi piloti oħrajn m'għaddewx minnhom. Fil-parti mbagħad mużikali fl-aħħar parti tal-programm tagħna se niltaqgħu ma' grupp ta' mużiċisti din id-darba fejn ovvjament dwar dan il-grupp ta' mużiċisti ħanajdilkom iktar tard il quddiem. Għaddaqstant ħanatu mill-ewwel bidu għal dan il-programm billi ngħaddu għal dan l-ewwel feature dwar iċ-ċensura fil-medja lokali. Il-gvern jieħu rwol ta' ġenitur responsabbli mal-poplu. Din tissejjaħ iċ-ċensura. Iċ-ċensura tipproteġi ċ-ċittadin minn suġġetti vulgari u xjeni. Bosta nies ħossu li ċertu materjal għandu jkun iċċensurat għal ġid tal-poplu Malti. Oħrajn ħossu li wieħed għandu dritt jesprimi ruħu kif irid biex wieħed ikun jista' jikber u jiftaħ moħħu. Hawn huma xi eżempji pożittivi ta' ċensura li mingħajrha jista' jirriżulta f'affarijiet bħal dawn. Iċ-ċensura tista' tiġi użata biex tippreservi sigriti ta' nazzjon. Hi użata biex taħbix informazzjoni militari jew sensittiva li tista' tiġi użata minn stat għadu. Utilitajiet oħra ta' ċensura huma kif ukoll biex jiċċensuraw materjal pornografiku jew jipprevjenu korruzzjoni ta' tfal. Użu oħra hi meta jkun hemm xeni ta' nies jikkonsumaw l-alkoħol jew tipjib. Din tillimita l-impatt tal-ammont ta' nies jistgħu jimtaw dawn l-atti. Imma x'inhuma l-limiti taċ-ċensura? Fejn tinqata' l-linja bejn iċ-ċensura u l-libertà tal-artist? Għandha tkun il-libertà tal-espressjoni artistika. Mark Camilleri, vittma taċ-ċensura. Ġie mġiegħel jiġġielidha. L-artist jipproduċi l-prodott u mbagħad affarijiet tal-pubbliku li jiddeċiedi x'inhu. Kien dal-persuna okkażi oħra bħal tiegħu li bdew riforma fuq iċ-ċensura. Mark Camilleri qisu dak il-plejer tal-futbol li kien qiegħed quddiem il-gowler ġie l-ballun f'saqħa skurja. Wasalna spiċċajna eventwalment bil-kasa, imbagħad għalhekk ħadna asma' issa dan iċ-ċans li jieħdu opportunità biex immexxu l qudiem ir-riformi li nistgħu ntejbu l-liġijiet f'dan ir-rigward. Mark Camilleri ma żilx li jkun l-eroj f'din il-kwistjoni kollha, imma sappruħu bħala eroj. Aħna bħala poplu avvanzajna meta tiġi għal liġi taċ-ċensura? Imxejna, però fadal iktar xisir. Għaliex il-liġi li tirregolana hija liġi tan-1973 jew 74. Meta tintuża kif suppost iċ-ċensura, tista' tintuża bħala għodda sirja, ma dan kollu tista' wkoll tiġi użata ħażin. X'inhi l-linja fejn iċ-ċensura tiegħek tkun għodda sirja u tibda tkun oppressiva? Lura fl-istudio bħalma tilkom f'introduzzjoni ta' dan il-programm, illum mija għandi mistieden wieħed biss għaliex il-persuna l-oħra li kellha tkun hawnhekk sfortunatament ikkanċellat fl-aħħar ftit minuti. Però aħna xorta waħda ħanibdew id-diskussjoni tagħna mija nilqa' lil Mark Camilleri, grazzi ħafna Mark tal josbok tilqa' l-istedina tagħna. Mela Mark, l-ewwel nett, x'inhi l-iskop taċ-ċensura? Le, għal snin twal f'Malta kellna reġim ta' ċensura permezz ta' diversi liġijiet.
għatem ċertu liġijiet li għadhom in place u ovvjament domanda minn ħafna nis bħali u kittiba oħrajn li jridu dawn il-liġijiet jiġu riformati. Taħt il-Gvern Nazzjonalista preċedenti kien beda proċess ta' riforma. L-ewwel riforma sinifikanti biex ngħidu hekk kienet li tneħħit iċ-ċensura fuq it-teatru. Imbagħad beda l-proċess fuq il-liġi ta' 208 tal-Kodiċi Kriminali illi waqfet għax imbagħad waqa' l-Gvern u issa nistennew li l-Gvern il-ġdid insomma jkompli r-riforma li ħalla l-Gvern ta' qablu. Però hemm ħtieġa għall-liġi taċ-ċensura? Iva, hemm il-ħtieġa, forsi l-ħtieġa ċertu nies forsi bdew ħossu li kien hemm inqas ħtieġa mindu erbaħna l-każ li tkisser sewwi, għaliex peress li konna rbaħna l-każ tal-li tkisser sewwi, imbagħad kien hemm min beda jġib l-argument illi l-liġi, speċjalment li mħallef Giovanni Bonello ġab dal-argument kien, illi peress li aħna rbaħna il-każ, il-liġi m'hemmx għalfejn tinbidel, il-qorti hija konsistenti, eċetera, eċetera. L-argument tagħna huwa differenti, il-liġi xorta għadha tista' tiġi applikata bl-istess mod, ovvjament mhux bl-istess saħħa daqs qabel, għax ovvjament il-każ erbaħnieh, allura għandek il-kazistika, eċetera, eċetera. Imma il-liġi għadha hemm u aħna nistennew li tinbidel għax il-preċedenti taċ-ċensura xorta għadhom fil-liġi. Ma allura ma taħsibx li pereżempju l-pubbliku sew għandek artiklu quddiemek li ma jogħġbokx. Ma tistax taqbad u ma taqraħx jew nkella f'dal każ fuq televiżjoni pereżempju, tista' taqbad u taqliblu l-istazzjon. Din hija diskussjoni li ġiet eżawrita llum fis-soċjetà sekulari tagħna. Is-soċjetà nbidlet ħafna. M'għadniex illum il-ġurnata m'għadniex niddiskutu jekk hix morali jew hix etika insomma li tippubblika u ma tippubblika ċertu affarijiet. Illum qegħdin f'sitwazzjoni fejn sempliċement qegħdin nistennew ir-riforma ġejja. Ġifieri biex ngħidha bl-Ingliż it is a question of when, it's not a question of if li ħajkun hawn ir-riforma. Però bħala liġi ma taħsibx li hija wisq drastika fuq l-artist, hija wisq kif b'saħħitha fuq l-artisti? Żgur għalhekk aħna rridu r-riforma ġifieri, imma ukoll ma ninsewx il-fatt ukoll illi meta beda l-front kontra ċ-ċensura u meta eventwalment erbaħna l-każ aħna u l-front kien għajjem ċertu moviment u ċertu reżistenza biex ngħidu hekk għal dan ir-reġim tal-liġijiet, l-istat u speċjalment il-pulizija, l-prosekuzzjoni bdew ikunu iktar reluctant biex jipprosekutaw fuq każijiet ta' arti, eċetera, eċetera. Fil-fatt filli f'ċertu ammont ta' snin kellek ammont sostanzjali mhux ħażin ta' prosekuzzjoni fuq artisti, eċetera, eċetera. Filli f'daqqa waħda meta kellek dan il-moviment, all right, jisu mbagħad il-pulizija bdew jieħdu jisu pass lura. Iż-żmienijiet inbidlu ġifieri, ma tistax tinnegah dan il-fatt u eventwalment anka jekk il-klassi tal-politikanti b'ċertu konvinzjoni morali tagħhom ma jaqblux ma' dan il-fatt bil-forsi iridu jimxu ma' żminijiet. Mhix xi ħaġa li tista' tixħadaw. Ħa nitkellmu daqsxejn dwar il-każ ta' Stitching sewwa. Nitolbok sabiex tispjegana daqsxejn x'kien il-każ u għaliex ġiet iċċensurata din il-ħaġa. Prattikament fl-2008 minn għalija jekk isser żball kien hemm din il-play li kienet sa tittella u l-bord taċ-ċensura ma kienx ħallija tittella. Eventwalment kienu bdew każ il-qorti, il-produtturi ta' din il-play biex jitħallew biex din il-play titħalla tiġi imtella. Il-każ telfuh marru qorti kostituzzjonali f'Malta telfuh ukoll illi mhux li kienet xi ħaġa oxxena ġifieri għaliex il-qorti kostituzzjonali suppost kellha iż-żanżan u iż-żanżan id-dritt tal-espressjoni dan m'għamlitux il-qorti kostituzzjonali, ġifieri ma rridx ninstema' li għax billi l-qorti tgħid xi ħaġa bil-fors għandha raġun. Imma eventwalment tista' tgħid li mbagħad il-każistika ta' dan il-każ hija relevanti għaliex imbagħad il-gvern kien neħħija ċensura fuq it-teatru u irrelevanti mill-outcome tal-każ tal-qorti. Però ir-raġuni li ġiet iċċensurata x'kienet eżatt? Le raġuni kienet illi għax għal xi għall-bord taċ-ċensura kienet immorali u kien hemm xi Bilt magħha din? Sorry? Bilt magħha din?
Le, żgur li le, ġifieri jiena dan mill-ġdid nerġa' ngħid li dan huwa dibattitu eżawrit ġifieri llum il-ġurnata. Qabel konna ngħidu li jekk xi ħaġa hija immorali jew skandaluża tista' għandha tkun din għandha tiġi mċaħda milli n-nies jarawha u trid tingħalaq qed tifhem. Le, llum il-ġurnata s-soċjetà nbidlet u naċċettaw il-fatt li jekk xi ħaġa hija offensiva xorta għandha l-fatt li tinxteret għand min irid jara. Allura ma taħsibx li pereżempju l-poplu ma kienx lesta l-storja bħal din? Aħna l-Maltin forsi għadna aktar lura? Le, laqqas xejn. Anzi, bir-riżultat tar-referendum tad-divorzju, illum nafu biċ-ċert li b'mod uffiċjali l-soċjetà Maltija hija soċjetà miftuħa u soċjetà sekolari. Għad hemm l-influenza tar-reliġjon Kattolika li hija b'saħħitha bla dubju, għad hemm ċertu forzi konservattivi li għandhom ċertu poter u għadhom jiddettaw fuq ċertu kwistjonijiet, imma s-soċjetà mixja fuq dik id-direzzjoni u m'hemm xejn li ħajwaqqafha ġifieri milli tagħmel hekk issa. Sewwa, u kieku inti għandek liġi fidejk sewwa taċ-ċensura, xi tbiddel, xi żżid minnha, xi tnaqqas forsi? L-ewwel nett nindirizza l-artiklu 208 tal-Kodiċi Kriminali illi jikkriminalizza l-produzzjoni tal-pornografija għaliex imbagħad meta titkellem fuq pornografija għandek kważi tista' tgħid blanket statement illi d-definizzjoni mhix tajba fil-liġi xi ambigwa ħafna, imma laqqas li kieku ma kienx ambigwa, dak huwa kodiċi kriminali li kieku jien innekkih. Hemm kodiċijiet oħrajn illi sa snin ilu l-Partit Laburista kien qabel magħna li dawn ħajġu riformati kif irridu aħna. Hemm liġi eżempju tad-diffamazzjoni tar-reliġjon, mhux tal-vilifikazzjoni, skużani, li dik hija liġi wkoll li għandha titneħħa peress li tintervjeni insomma fuq fil-każ fil-libertà tal-espressjoni. Ġifieri hemm diversi liġijiet, hemm il-liġi fil-Press Act tal-oxxenità, hemm diversi liġijiet li rridu naraw jiġu mibdula. U mbagħad għandek ukoll il-liġijiet tal-libelli li ma ninsewx ukoll li huma każ ta' ċensura fil-pajjiż. U l-liġijiet tal-libelli llum il-ġurnata huma għodda għal politiċi biex dawn ikollhom qisu kuxin mill-kritika u alla ħares tikteb xi ħaġa x'inkella jagħmlulek libell u kulħadd allura jkollu jagħmel l-awtoċensura biex joqgħod attent. Ġifieri riforma f'rigward ċensura u drittijiet tal-kelma hija wiesa u hemm ħafna xi jsir. Nerġa' ngħid aħna issa qed nistennew lill-Gvern bħalissa li jieħu azzjoni kif wieħed qabel l-elezzjoni li ħajamel. Però Mark, programmi bħal barra minn Malta pereżempju anke artikli nistgħu ngħidu, ċerti kliem vulgari forsi huma jaċċettaw, ħaw Malta lix le? Le, f'soċjetajiet tal-punent li huma pjuttost żviluppati iktar minna kemm ekonomikament, kulturalment, eċetera, hemm iktar libertà tal-espressjoni, m'hemmx dubju. Min-naħa l-oħra aħna għandna libertà tal-espressjoni iktar minn pajjiżi li mhumiex żviluppati, ovvjament, u aħna aħjar minn ċertu pajjiżi fejn qatt m'hemmx demokrazija liberali. Iżda aħna rridu nħarsu l-qoddim, ovvjament, rridu nħarsu lejn pajjiżi li huma aħjar minna. Le, bla dubju, nerġa' ngħid it is a question of when, it's not a question of if, ġifieri. Is-soċjetà tat risposta bir-riżultat tar-referendum fuq id-divorzju u ħanibqgħu mixjin għal dik it-triq ġifieri m'hemm xejn li waqqaf dan il-perkors fl-istorja tas-soċjetà tagħna. Mark, ilqatna ħafna punti interessanti, jiena ovvjament nixtieq nirringrazzjak tal-li oġbok tiġi hawnhekk fl-istudju magħna. Jiena lilkom it-telespettaturi minn hawnhekk ħanibgħatkom għal parti li jmiss tal-programm bqgħu magħna. Bħalma tilkom fl-introduzzjoni ta' dan il-programm, issa wasal il-ħin għal-feature. Ser niltaqgħu ma' pilota li għadda minn ħafna esperjenzi partikolari. Ħammur aħna naraw dan il-feature flimkien. L-esperjenzi tiegħi huma relatati mat-titjir, mal-qasam tal-avjazzjoni.
Minn meta kont żgħir dejjem xtaqt li nkun bdot militari. U niftakarni kont il-kulleġġ u nitla niġri fuq il-bejt tal-iskola biex nara l-ajruplanu nipprova nara fuq wieħed mill-ieħor. Dak iż-żmien l-ajruplanu tal-Air Force Ingliża. Fis-sena 83 dħalt bħala soldat fil-Forzi Armata ta' Malta. U tħarriġt l-ewwel bħala rescuer. Rescuer huwa dak il-bniedem li jitfgħu fl-ilma mill-helikopter biex jisalva xi ħadd. Aħna fil-qasam tagħna fil-ġeneriku tagħna ngħidulu t-teabag. U mbagħad fis-sena 87 kont ingħatajt taħriġ mal-Air Force Taljana fuq il-helicopters Maltin u gradwajt bħala bdot militari fuq il-helicopters. Taħriġ ingħatajt f'pajjiżi differenti, l-Ingilterra, RAF Cranwell, l-Amerika, l-Istati Uniti, kemm New York, kemm South Carolina. U dejjem inżid fl-esperjenzi tiegħi. Illum il-ġurnata jiena flight instructor kif ukoll examiner tal-bdoti. Madwar 14 sena ilu waqqaft klabb flimkien ma' ħabib tiegħi tal-microlights. Il-ħsieb kien li l-avjazzjoni li tanti sabiħa, il-flying, l-esperjenza tagħna tal-flying nixxerjawha ma' ħbieb u ma' familja. Infatti minn dikinhar illum il-ġurnata hawn madwar 30 microlight irreġistrati hawn Malta, mid-design li hawn 30 minnhom huma microlights. U ikkwalifikaw magħna aktar minn 70 bdot. Esperjenzi kelli varji, kelli esperjenzi tajbin ħafna, kuljum ikollok esperjenza, kull darba li ttir hija esperjenza sabiħa. Il-flying bħad droga, imma droga tajba. Għalfejn, għax inti qed tagħmel xi ħaġa għalik u għal ħadd ieħor, speċjalment meta tella xi ħadd li qatt ma tar u tara dik l-espressjoni fuq wiċċu u ta' kif jinżel fl-art ikun irid itir jerġa' hija xi ħaġa li ma tinsiha qatt. Fis-sena 2009 konna tittiru d-darba weight shift microlight jisu hang glider, ikollok A-frame, u tkun imdendel taħtu. U tpoġġi flok fejn xulxin intendem wieħed wara l-ieħor. U kif għamil take-off minn 05 ħalluha u dort u ġbiet lejla kwati tal-qrendi u ġejt f'distanza tali li ma nistax nerġa' nilħaq ħalluha, intfit l-magna. Niftakar għamilt mayday call, għażilt li kbar wara knisja tal-qrendi, kienet ħamra u sabiħa, biss li r-riżulta kien li dil-għalqat kienet għadha kif ġiet maħruta xi jumej qabel, allura kif missejt jiena bir-roti tal-ajruplan, l-ajruplan flok mexa l-qoddim libna u tkebbibna. Ħaġa tal-għaġeb kif il-wires iduru miegħek għasgirfa ma kellna, forsi kellna daqqa fuq il-preġu tagħna. L-esperjenzi pożittivi, pereżempju, meta rġaj tajjert l-ajruplan li kissirt fis-sena 2000, erġaj bnejtu, erġaj tajjartu, dak huwa sodisfazzjon, esperjenza sabiħa. U esperjenza hija meta ssalva n-nies mill-baħar. Aħna fil-Forzi Armati involuti ħafna f'ħafna salvataġġ, insalvaw ħafna speċjalment nies klandestini, third country nationals li jitilqu minn pajjiż ġieqer tagħna u f'tal-aħħar snin nikkalkula li salvajt jiena sibt madwar 3000. Biex tagħmel da kollu, ma tistax tkun waħdek, irid ikollok il-backing tal-familja tiegħek, il-backing tal-familja għax inti tiġi lura d-dar, kultant dispjaċut, kultant ferħan, jisimgħuk, jagħtuk il-pariri, nista' ngħid backing kbir mill-mara tiegħi u issa anke mit-tifel. It-tifel li qed juri interess kbir fil-flying, qed nieħdu jtir, huwa sodisfazzjon kbir tiegħi meta nħares ma' ġenbi u nara l-tifel, għajdana qed nagħmlu jien bħalma nlimt il-bdoti oħra u forsi l-qudiem jekk jieħu dik il-linja u jaf ikun jista' jirrakkonta dawn l-esperjenzi bħalma qed nirrakkontaw jiena llum. Issa wasanna fil-parti mużikali tal-programm tagħna fejn se niltaqgħu ma' żewġ persuni li huma ta' wiċċ familjari magħkom it-telespettaturi, Claudia Faniello u Anka Erol. Ħammorru ħanisimgħu silta minnaħa ta' din il-band imbagħad niġu lura hawnhekk fl-istudju flimkien sabiex nagħlqu dan il-programm.
yourself in the life of someone else. So walk away to what you'd rather know. You close the door, you look away to search a story when everyone still can't be broken. La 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 la. You walk around and it's clear you are alone. So pack your bags of memories once on. You close the door, you look away to search a story when everyone still can't be broken. La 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 la. Sometimes I wonder, how could I stumble again? And even though I will find a golden path, I get lost in a world unknown. I'm always dreaming of love for once. Won't you just say when it's time?
Grazzi ħafna lil Claudia u anke lil Lerol. Grazzi wkoll il-mistieden li kelli miegħi hawnhekk fl-istudju illum jiena lilkom it-telespettaturi nixtieq infakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook billi tiktbu Mediacast MT. Hemmhekk intom it-telespettaturi tkunu tistgħu tkomplu bid-diskussjoni li kellna hawnhekk fl-istudju illum. Jiena ma tfadali xejn li fil-insellmilkom nagħmel appuntament tiegħi għal magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin sa dan it-tant saħħiet.